Saint Teresa of the Roses, I will come to you each night, near the altar in the chapel. I will pray by candlelight. Saint Teresa of the Roses, won't you kindly hear my prayer? Give your blessings to my sweetheart and the love that we both share. Won't you guide us and protect us through the years that lie ahead? Won't you fill our hearts with sunshine on the day that we are wed? You're the little flower of heaven, guiding all who come to you. Saint Teresa of the Roses, I know you'll make my prayer come true. Won't you fill our hearts with sunshine on the day that we are wed? Jien Sister Teresa insellimlek u nilqek għat-tieni programm tagħna Santa Teresa tal-Bambin Ġesu tkellimna. Insejħu fostna Trinità Qaddisa fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Nibdew eżissemmija billi ngħidu waħda mit-talbiet sbieħ li kienet tħobb it-tenni din il-Qaddisa. O Alla tiegħi, irrid inqiegħed it-tama tiegħi fik biss. La darba inti tista' kollox ħajjoġbok nisself ruħi din il-virtu li nixtieq. U sabiex nikseb din il-grazzja mill-ħniena bla qis tiegħek irid intenni sikwiet u Ġesu ta' qalb ħelwa u umli għamel lil qalbi bħal dik tiegħek. Eżissemmija, illum nibdew naqraw dan il-ktieb prezzjuż mimli talim li jġib l-isem Santa Teresa tal-Bambin Ġesu tkellimna. Huma l-aħħar ħsibijiet tagħha maqluba l-Malti minn Patri Angelico Busittil OCD. Dan il-kliem tal-Qaddisa fl-aħħar xhur ta' ħajjitha huwa kliem li hu tal-aktar Madre Agnese li tiġi uħta Polin flimkien ma' xi sorjiet oħra ġabru minn fomma u niżlu kitbu bħala tifkiriet l-aktar eżiż ta' din is-soru mifnija bil-mart u bit-tentazzjonijiet kontra l-fidi imma huma fehmu li kienet Qaddisa. Imbagħad bitweġiba għall-għajta ħerqana tal-poplu Nisrani, oħta Polin waslet biex tagħti il-permess li jiġu ppubblikati dawn l-aħħar ħsibijiet ta' oħta iċkejkna taħt l-isem l-aħħar kelmiet. Issa qabel ma nibdew nisimgħu it-talim prezzjuż li se tgħidilna Tereżina f'dan il-ktieb, ejjew inkomplu naraw jum wara l-ieħor dak li kellha tgħaddi minnu fl-aħħar 6 xhur ta' ħajjitha fost batijiet kbar fir-ruħ u fil-ġisem. Konna spiċċajna ngħidu l-aħħar darba li fl-20 ta' Lulju il-pulmun tal-lemin jitħassrilha sewwa. Imbagħad il-Qaddisa fil-25 ta' Lulju tibqa' tisforza biex tqum mis-sodda għal satejn biss. Fit-28 ta' Lulju jibdew dawk li jinfisha ssejjaħ dbatijiet ta' wġieħ l-aktar kbar. Fit-30 ta' Lulju tneħħi-d-demm il-ħin kollu u kull darba tkun qisha se tifga jaħsbu li din se tkun l-aħħar jum ta' ħajjitha. Fis-6 ta' filgħaxija Reverendu Alexander Charles jamministrala is-sagrament tal-Griżma tal-Morda u tal-Vjatku.
Fil-31 ta' Lulju l-qaddisa tintebaħ li kienu qegħdin iħejju kollox għal-funeral u titkellem fuq hekk bil-ħlewwa kollha kalma mingħajr biża ta' xejn. F'dita ta' wissu issofri tbatijiet dejjem akbar fir-ruħ u fil-ġisem tikteb bil-lapes l-aħħar ittra tagħha lil Sor Genoveffa li tiġi oħta ċelin. L-għada ikollha ħolm tal-biża' u tibda tintela bl-araq waqt attakki l-aktar qawwija ta' wġieħ kbir f'ġenba tal-lemin. Fil-5 ta' wissu ma tibqax neħiddem bħal qabel, is-sorijiet qegħdula fl-infermerija iġbija tal-wiċċ ta' Kristu li kellhom fil-kor. Mbagħad l-għada il-qaddisa tbati mill-ar tentazzjonijiet kontra l-fidi u tistenna l-mewt kull ħin. F'8 ta' wissu, waqt li l-qaddisa tibqa fl-istess qagħda t-tabib de Cornier jitlaq mill-Liżje għal-vaganzi tiegħu. Fl-10 ta' wissu titkellem fuq ix-xebħ li tara bejna u bejn Giovanna d'Arco, kienet tħobba wisq din Giovanna d'Arco. Tikteb bil-lapes l-aħħar ittra tagħha lill-missjonarju Bellier, tistqar x'kienet qiegħda tġarrab fit-tentazzjonijiet kontra l-fidi. Fil-15 ta' wissu, festa ta' tluħ is-sema tal-Verġin Imbirka, il-qaddisa tmur għall-ar sewwa. L-għada u ġieħ qawwi aktar minn qabel f'ġenba tax-xelluk ukoll. It-tentazzjonijiet jonqsu xi ftit wara li Sor Genoveffa oħta ċelin tixal xama Imbirka. Fi-17 ta' wissu iżura t-tabib Lanil li kien miżżewweġ lill-kuġinita Jane u jiddikjara li l-pulmun tal-lemin kien mitlufa l-kollox waqt li dak tax-xelluk kien beda jitħassar ukoll. 17 ta' wissu il-qaddisa tirċievi l-aħħar tqarbina tagħha, tidher bħal imħawda waqt il-kant tal-Miserere. Qabel ma titqarben, toffri din it-tqarbina għal saċerdot li kien tilef il-fidi, eżis semmi qed tarawha dejjem moħħa f'ħaddieħor. 22 ta' wissu, ma tbatijiet l-oħra jibda jiżdied ġieħ qawwi fl-imsaren jibdew jaħsbu li għandha xi kangrena. L-għada il-qaddisa tgħaddi l-ar lejl u tistqar li tifhem kif min isofri daqshekk jista' jasal biex joqtol ruħu b'idejh, s'intendi jekk ma jkunx marbut ma' Kristu bħalma kienet hi. Fl-24 ta' wissu l-uġieħ fl-imsaren huwa hekk qawwi u bla għeda illi ġela tibki u xerret id-dmuħ, tbati ħafna biex tieħu n-nifs. Tinsewx eżis semmi, dak iż-żmien ma kienx hemm il-mezzi li għandna llum bħal oksiġen u x'nafien, tbati ħafna biex tieħu n-nifs. Fi-28 ta' wissu waqt li l-uġieħ fl-imsaren ibatti xi ftit iqedula is-sodda f'nofs l-infermerija. Fi-30 ta' wissu tgħaddi lejl xi ftit mistrieħa. Allura jgerbuha fuq sodda li jieħdu mad-dawra tal-kjostru tal-kunvent ħalli jeħdula ritratt. L-għada tinsab bla saħħa ta' xejn, mifnija bit-tbatijiet lanqas biss tista' trott is-salib u ssofri minn ġuħ wara li kienet ilha tieħu biss xi ftit ħalib. Qed naraw eżis semmija lil din il-qaddisa tbati ferm imma maquda kontinwament ma' Ġesu. Taċċetta r-rieda tiegħu bil-ferħ kif qed narawha waqt li toffri tbatijietha għall-oħrajn. Il-5 ta' Settembru jekk tindunaw jekk sa nibdew l-aħħar xahar ta' meta din il-qaddisa marret is-sema. Mela fil-5 ta' Settembru ir-raba u l-aħħar żjara tat-tabib Lanil. L-għada taqbad tikbi meta jġibula relikwa ta' Teofan Venar, dan kien martri għal Kristu li simgħu dwaru aktar il-qudiem. Fit-8 ta' Settembru, fis-7 anniversarju tal-professjoni tagħha, tikteb l-aħħar kliem tagħha lil Madonna fuq wara ta' Santa tal-Madonna tal-Vitorji li fuqha kienet waħlet bil-gomma, il-fjur ċkejken li missiera kien qata mill-ġnien
sabiex jagħtihula fil-jum li kienet qaltlu bis-sejħa tagħha għal Karmelu Terezjan. 11 ta' Settembru tinseġ żewġ kuruni b'xi fjuri li tawa sabiex jitqiegħdu fuq ir-ras l-istatwa tal-Madonna tad-Bissima. L-għada jintefħula riġleja waqt li tibqa' sejra għall-ar. Fl-14 ta' Settembru il-qaddisa tiftaħ werqa fuq il-kurċifiss minn warda li jagħtuha. Fit-18 ta' Settembru filgħodu tkun se tmut, iżda mbagħad bħal taddila l-agonija tal-mewt. L-għada, ir-Reverendu Joseph de Moroy taqaddes l-ewwel qudiesa tiegħu fil-Monasteru tal-Iżje. Meta jġibula l-kalċi li qaddes bih tibqa' tħares lejn wiċċa li der fil-qiegħ tiegħu bħal f'mera. 24 ta' Settembru il-qaddisa tiftakar fis-7 anniversarju tal-jum li fih kienet ħadet il-velu iswed wara l-professjoni. 27 ta' Settembru ħuta u s-sorijiet kollha jintebħu li waslet fl-art batijiet tal-marda tagħha u tal-ġlieda tagħha fit-tiġrib tat-tentazzjonijiet kontra l-fidi. 28 ta' Settembru in-nifs isirla maħtuf u bil-kemm tajt kelma waħda. L-għada filgħodu tidher li tinsab fl-agonija tal-mewt. Is-sorijiet jgħidu t-talb tal-aħħar fl-infermerija. Il-qaddisa tagħmel l-aħħar qrara tagħha għand ir-Reverendo Pierre li kien il-konfessur straordinarju tal-monasteru. 30 ta' Settembru il-ġurnata li din il-qaddisa tagħna marret tingħaqad mal-maħbub tagħha. Ejjew naraw x'ġara. It-tlet ħuta, Madri Agnese, Sor Marija u Sor Genoveffa li dawn huma oħta Polin, Mari u Ċelin, tinżewġ kienu it-tlet sorijiet dawn magħha fil-Karmelu. Dawn jibqgħu magħha sa minn filgħodu. Għax il-qaddisa tidħol f'agonija ħarxa u tal-biża'. Wara nofsinhar tiġi ftit ftaħħa u tintrefa' daqsxejn fis-sodda waqt li fit-tlieta tiftaħ diraja f'sura ta' salib. Lejn l-4:30 tur is-sinjali tal-aħħar. F'xi-5 il-qaddisa tibda tirtot b'qawwa f'ġisimha kollu bl-araq ixoq għalija li tibqa' sejra għal satej sħaħ. Is-sorijiet jinġabru mill-ġdid madwarha fl-infermerija. F'xi-6 iddoq il-qampjena tal-Ave Marija u l-qaddisa titfa' l-ħarsa tagħha kollha ħlewwa fuq l-istatwa tal-Madonna tad-Bissima iżda bla ma setet tlissen xi talba. F'xi-7 ta' filgħaxija terġa' tniżżel rasa fuq l-imħadet u s-sorijiet li kienu telqu minn ħdejha jerġgħu jinġabru kollha madwarha mill-ġdid għax kulħadd jifhem li kienet waslet f'xifer il-mewt. F'xi-27 preċiż ta' filgħaxija l-qaddisa tolli għajnejha lejn is-sema għal ħin ta' kredu. Imbagħad Sor Marija tal-Ewkaristija tgħaddi xama minn quddiem għajnejha meta rata bħal mitlufa festasi ta' mħabba. Il-qaddisa issa tagħlaq għajnejha titniegħed xi drabi tieħu l-aħħar nifs qawwi u tmut. Forsi din il-kelma tmut mewt tbeżżana żis-semmi u ġveru. Imma le, imarret u iltaqet mal-maħbub li dejjem ħabbet. Iltaqet miegħu wiċċ imwiċċ marel xferħ. Eżis semmija Pawlu qalilna ta' li għajn qatt ma rat, widna qatt ma semet u l-ebda qalb ta' bniedem ma tista' tobsor x'ħejja Alla għal dawk li jħobbuh. Jekk aħna jkollna l-kapaċità li nagħmlu kif qed tgħallem din il-qaddisa ġifieri norbtu ir-rieda tagħna ma' tiegħu, nofru d-batijiet tagħna biex ħadd ieħor isalva, x'ma niltaqgħux miegħu wiċċ imwiċċ aħna wkoll mela le iva niltaqgħu miegħu. Ġara fl-ewwel ta' Ottubru mbagħad jeħdula ritratt kif kienet mejta fl-infermerija.
Fit-3 ta' Ottubru jeħdula ritratt ieħor kif il-ġisem tagħha kien imdawwar bil-fjuri fil-kor tal-monasteru. L-għada, 4 Ottubru, issir id-difna tal-fdal tal-qaddisa fiċ-ċimiterju tal-Iżjed. Però ġara li fis-sena 1923 eżatt qabel il-beatifikazzjoni li saret f'Ruma fid-29 ta' April, dan il-fdal qaddis ittieħed b'mod solenni miċ-ċimiterju tal-Iżjed għall-kappella tal-monasteru fejn għadu meqjum sal-lum mill-pellegrini blate li jmorru jżuru l-Iżjed. Saret qaddisa f'inqas minn 28 sena wara mewta u għada tagħmel tanġid u llum semmija qed tagħmel dan il-ġid mija jew mija vera permezz ta' dawn il-programmi. Issa semmija nistgħu nibdew flimkien nisimgħu dawn il-ħsibijiet ta' Santa Teresa tal-Bambin Ġesu fl-aħħar xhur ta' ħajjitha li juru b'mod l-aktar ċar ir-rieda sħiħa li kellha li tħobb lil Ġesu. Sa nisimgħu l-imħabba kbira li biha offrit kull sagrifiċċju għall-akbar ġid tal-erwieħ. Sa nisimgħu is-sempliċità evanġelika ta' triq ta' tfulija spiritwali li ridet tgħallem u l-kobor ta' min jaraf jiċċekken u jinħeba f'xebħ qaddis ma' Ġesu Kristu. U għalhekk din il-qaddisa stħaqqilha l-Papa Piju 11 fl-14 ta' Diċembru 1927 jażilha patruna ewlenija flimkien ma' San Franġisk Saverju, patruna tal-missjonijiet kollha Kattoliċi. U nafu li l-qoddim ġiet iddekjarata it-tielet mara duttur tal-Knisja Universali. Għax żgur li fissret b'mod għoli it-talim tal-kodba mqazza dwar is-sempliċità fit-triq ta' tfulija spiritwali. Dak kollu li se nibdew naqraw f'dan il-ktieb inġabar propju fis-snin 1922 u 1923 bitħejjija għal beatifikazzjoni ta' din il-qaddisa li oħta mbagħad Madre Agnese li tiġi Polin rat li kien wasal iż-żmien li tiġbor kull kelma ta' oħta ċkejkna. Qablet dan billi ġabret kollox fi 3 pitazzi mdaqsin ta' tifkiriet notebooks hekk b'qoxxa safranija tal-ġild. L-ewwel wieħed minn dawn it-3 kitbiet fih propju dawn l-aħħar ħsibijiet kollha kemm huma kif setet tiġborhom mill-biċċiet ta' karti għedna li kellha. U eżattament tafu kemm ġabret 714 il-ħsieb. Din il-ġabra baqgħet magħrufa bl-isem ta' notebook isfar. Iżda baqgħet ma ġietx ippubblikata ħlief mal-50 sena wara jiġifieri fl-1971 meta Madre Agnese u daw kollha msemmija laħqu ħallew din id-dinja. Mela semmija. Niftħu l-pitazzi mdaqqas ta' tifkiriet b'qoxta safra tal-ġild li kien tant intimu għall-oħta Polin li tajt fih kliem tal-qaddisa oħtna iċkejkna Teris miġbur fl-aħħar xhur ta' ħajjita minn April sa' Settembru din Madre Agnese. Oħt il-qaddisa Polin ġivera nafu li kienet ħadet ħsiba wara l-mew tal-om fl-aħħar xhur tal-ħajja tal-qaddisa. Din oħta kella permezz mis-superjura biex toqgħod ħafna ħin ma' oħta ċkejkna matul il-marda kifra li kienet ħakmita hekk mieni fil-ħajja
u ili kienet femet il-qdusija ta' xkejkna Teris ħadet ħsieb kif għadna tiġbor u tniżżel fuq xi biċċiet ta' karti il-kliem li kienet tgħidilha l-qaddisa minn April sa mewta fit-30 ta' Settembru 1897. Nibdew minn April hekk sa insibu 8 ħsibijiet f'April li din il-qaddisa Teresa qasmet ma' uħta Pauline bħala tifkiriet ta' meta dit l-uffiċċju tagħha ta' majestra tan-novizzi. U nixtieq attenzjoni eżis semmija għax f'dawn ir-rakkonti hemm talim importanti u ta' siwi għalija u għalik. Isimgħu x'se tgħid lill-oħta imma llum lili u lilek. Meta l-oħrajn ma jifmunix u jiġġudikawna ħażin, x'ġid hemm fil-li noqogħdu niddefendu ruħna ħalli nagħtu tifsira ta' emilna. Mela ħalli l-ħaġa għaddejja u la tgħid xejn, huwa hekk aħjar li ma tgħid xejn u tħalli l-ħadd ieħor jgħid li jogħġbu. Fl-Evanġelu lil Marija ma narawix toqgħod fis-sellimġiba tagħha meta oħta Marta akkużata li baqgħet f'riġlejn Ġesu ma tagħmel xejn. Ma qaltilix, Marta kieku kont taf il-ferħ li qiegħda nitenna bih kieku smajt il-kliem li qiegħda nisma' jien. Terġa' barra minn hekk huwa Ġesu li qalli biex noqgħod hawn ta' le. Marija għażlet li tibqa' sikta għal kollox. Naraw sa tgħidilna is-semmija u kemm huwa mbierek dan iskiet li jagħti paċi hekk kbira lir-ruħ. F'mument ieħor qalet lil Pauline u tinsewx illum lili u lilek. Ħanħallu x-xabla tal-ispirtu li hija l-kelma talla tibqa' fuq fomna u f'qalbna. Jekk insibu ruħna f'xi nuqqas taqbil ma' waħda li tidher li ma tinġib ma' ħadd, ħalli qatt ma nitilquha weħeda minħabba li naqtaw qalbna. Ħajkonna x-xabla tal-ispirtu fuq fomna sabiex nerfawha min nuqqasijiet tagħha. Le, ma nħallux il-ħaġa tgħaddi bil-ħsieb biss li tinżamm il-paċi. Iżda nibqgħu nissiltu wkoll meta ma tkun tidher ebda tama ta' rebħa. X'jiswa li nidru nirbħu jew nitilfu? Dak li Alla jitlob minna mhux li naqbdu u nwarbu l-armi għax inħossuna għajjanin u anqas li ngħidu lilna nfusna issa li hemm żgur li ma hemmx nistgħu nirbħu. Aħjar nitilquha tagħmel hi. Ara x'tgħidilna Tereżina u din mhix ħlief djufija. Imma jeħtieġ li dmirijietna naqduhom sal-aħħar ukoll meta dan il-qadi iġibilna dbatija. Ejjew naraw is-semmija sa tkompli tallimna din il-qaddisa Tereżina Marida kif kienet tirrakkonta lil Pauline u lili u lilek billi tgħid qatt ma għandna niġġudikaw lil ħadd sakemm għadna fuq din l-ar. Ara xi ġrali waqt il-ħin tar-rikreazzjoni flimkien ftit tax-xhur ilu. Hija ħaġa ta' xejn imma lili għalmitni ħafna. Sa tirrakkontana xi ħaġa li ġrala hi. Il-qampina tal-bib daqqewa darbtejn u bil il-prokuratriċi ma kienitx hemm kellha tmur soru oħra flimkien ma' Sor Teresa ta' Santu Wistin li din kellha il-dover li tieħu ħsieb il-bib. Is-soltu kulħadd jiddejja jidħol minn flok ħadd ieħor f'xi ħaġa bħal din tgħidilna Tereżina, imma din id-darba ġieni l-ħsieb li stajt immur jien għax kien meħtieġ li niftħu l-grada sabiex idaħħlu xi siġar għall-presepju. Billi Sor Marija kien hemm xi sister ħdejha jisimha Marija kienet qrib tiegħi qed tgħidilna għadda minn moħħi li din ukoll se teġġiet tax-xewqa li ġiet lili. Hekk kif Sor Teresa ta' Santu Wistin staqsiet min se tkun is-sieħba tiegħi. Tereżina tajt jibdejt inħoll il-fardal li kont libsa. Imma bdejt nagħmlu bil-mod ħafna bil-ħsieb li Sor Marija tkun lesta qabli u tmuri u hekk ġara tassew. Imbagħad, Sor Teresa ta' Santu Wistin bitbissima fuq fomma waqt li ħarset lejja qalet tajjeb, hija Sor Marija li se tieħu din il-ġawra prezzjuża għall-kuruna tagħha għax jintħadd kollox wisq bil-lajma. Araw se tgħidilna is-semmija jien weġibt biss billi tbissimt u waqt li ssuktajt bix-xogħol tiegħi bejni u bejn ruħi. O Alla tiegħi, kemm huma mod ieħor il-ġudizzji tiegħek.
Għan fuq l-art aħna ta' sikwiet nisbaljaw billi nġudikaw bħala nuqqas fħutna dak li fajnejk jisħoqlu kull tifħir. X'talimit prezzjużi zissemmija għal-mitna l-lum. Fl-ewwel rakkont, għaltina li meta ma jifmunix jew niġu ġudikati, iktar mill-li niddefendu ruħdna, għanna nżommu skiet li jagħtik paċi interjuri. Fit-tieni għaltina nużaw ix-xabla tal-ispirtu fuq fomna sabiex nerfaw u naqdu lill-oħrajn minn nuqqasijiet tagħhom anke jekk dan il-qadi jiġibilna dbatija u fl-aħħar xalmitna li m'għandna qatt niġġudikaw. Jitolbu hekk ejjew lil din il-qaddisa tidħol għalina quddiem Alla, ħallitina l-kapaċità li nwettqu f'ħajjitna propju kif għamlet hi dak li għalmitna llum, inżommu skiet meta ġġudikati, pronta ngħin u ma niġġudikax. Nifqu llum hawn is-semmija, nixtieq insellem u nirringrazzja lilek li kont magħna għal dan il-programm Il-Paċi Miegħek. Saint Teresa of the Roses, I will come to you each night, near the altar in the chapel, I will pray by candlelight. Saint Teresa of the Roses, won't you kindly hear my prayer? Give your blessings to my sweetheart and the love that we both share. Won't you guide us and protect us through the years that lie ahead? Won't you fill our hearts with sunshine on the day that we are wed? You're the little flower of heaven, guiding all who come to you. Saint Teresa of the Roses, I know you'll make my prayer come true. Won't you fill our hearts with sunshine on the day that we